Il-lejl tal-milied kien wieħed impenjattiv għad-Dipartiment ta' Dwana kif saret qabda ta' 150 kilo ta' kannabis, pistola u 36,210 euro f'vettura li waslet minn Sqallija. Fis-7 tal-ħadd flaxija, waqt li ġew iċċekkjati l-vetturi li waslu minn Pozzallo, twaqfet vettura kulur id-deb ta' tip Peugeot Expert. Ix-xufier, Malti ta' 42 sena mill-imsida, kien mistoqsi jekk kellux xi ħaġa x'jiddikjara. Huwa wieġeb biss li kellu xi fliexken tal-alkoħol għall-użu personali u xi ġugarelli għal uliedu. Minkejja dan waqt tfittxija fil-vettura instabu pakketti suspettużi li kien fihom ħaxixa tal-kannabis. Hawnhekk intalbet l-assistenza tal-Pulizija mir-Rapid Intervention Unit u l-iskwadra ta' kontra-droga. B'kollox instabu 10 pakketti ta' droga kannabis għal total ta' 150 kilo, kif ukoll pistola awtomatika ikkargata b'8 bal fija u l-fuq minn 36,000 euro fi flus. L-oġġetti kollha, inkluż il-vettura, inżammu għal iktar investigazzjoni biex xufier mistenni jitressa il-qorti fis-sigħat li ġejjin. Intant lejliet il-milied ukoll twaqfet Volkswagen Touran misjuqa minn Sirjan ta' 31 sena. Hemmhekk instabu 48 kilo tabak tax-xixa mhux iddikjarata bir-raġel ukoll mistenni jitressa il-qorti fil-ħin li ġej.